Id-deputati tal-Partit Nazzjonalista li kienu protagonisti fil-manuvra biex qalftu l-barra lil Adrian Delija minn kap tal-Partit Nazzjonalista issa mhuma jeskludu xejn wara r-riżultati foqra li Bernard Grech qed iġib fis-surveys. Fil-waqt li d-deputat Herman Schiavone għalilna kif iż-żmien qrib tal-elezzjoni huwa kontrihom biex jaġixxu meta staqsejna lid-deputati li kienu protagonisti biex jitneħħa Adrian Delija huma ma lisnu l-ebda kelma u ma riedu jwieġbu l-ebda mistoqsija. Akademiċi fit-tmiem il-ġimgħa bdew jgħidu lil-17 Blue Heroes li issa għandhom jerġgħu huma jsalvaw il-partit. X'taħseb għandkom terġgħu taġixxu? X'hemm differenza issa minn Adrian Delija? Is-17 Blue Heroes kienu aġixxew kontra Delija fuq survey bħal dak ta' nhar il-Ħadd. Issa għandhom jerġgħu jaġixxu. X'differenza hemm issa? Għaliex qabel iwa u issa le. Ġiddispjaċik li neħħejtu l-Delija, is-survey tal-Ħadd kienu wieħed simili. X'differenza hemm? Se tagħmlu l-istess il-Bernard Grech? Wieħed simili kien is-survey tal-Ħadd le? Għaliskom li tweġbu għadin. Fit-tmiem il-ġimgħa l-Akkademiku Mario Thomas Vassallo appella lis-17 Blue Heroes biex minnu fih jaġixxu sabiex isalvaw il-partit. Iżda dwar dan anke deputati oħra li staqsejna barra l-Parlament baqgħu siekta u ma kixfu xejn milli għandhom fil-komma. Adrian Delija kontu neħħejtuh wara riżultati ħażina fis-surveys illum Bernard Grech qed iġib l-istess riżultati. X'differenza? M'għandix aktar xi nżid, grazzi. Hemm l-ebda differenza? Timxi differenti ma' Bernard Grech minn Adrian Delija? Mhux double standard dak? X'taħseb għandkom taġixxu terġgħu? Adrian Delija neħħejtuh kontu minħabba s-survey. F'akademiċi qed jgħidulkom biex il-Blue Heroes jerġgħu iqumu għandkom taġixxu? X'taħseb għandkom taġixxu? M'għandix kummenti x'ngħaddik. Fil-waqt li bosta deputati għażlu li ma jitfawx dawl fuq xemm imħejja għal Bernard Grech, jidher li mhux aħna biss tħallejna flama dwar il-manuvri li hemm jinħmew fil-partit. Il-Adrian Delija kienu neħħew fuq survey bħal dak li rajna l-ħadd li għadda. Issa ħajkun hemm azzjoni simili fuq Bernard Grech. M'għandix idea ta'.